Daphne Caruana Galizia ħarġet tajjat mill-awla tal-Maġistrat Francesco De Pasquale waqt is-smigħ tat-talba tagħha stess biex jitħassru l-mandati ta' sekwestru li għamlu fil-konfront tagħha il-Ministru Chris Cardona u l-Avukat Joseph Gerada. Kien fil-ħin li l-Avukat Pawlu Lija beda jispjega għaliex talbu għal pena massima li Caruana Galizia qabdet tajjat f'nofs l-awla u telqet. L-avukat semma fost oħrajn kif Caruana Galizia ikkawżat ħsara kbira mhux biss li reputazzjoni tal-Ministru imma wkoll l-qraba tiegħu, partikolarment lil uliedu li dak iż-żmien li kitbet lill-Ministru Marv Burdell waqt xogħol kienu qed jagħmlu l-eżamijiet. Wara li għandna 10 minuti barra reġgħet daħlet lura fl-awla bil-qorti twissi lill-avukat tagħha dwar dan l-aġir. Hawnhekk l-avukat ta' Cardona għamel referenza wkoll għan numru kbir ta' drabi meta Caruana Galizia naqset milli turi lealtà lejn il-qorti billi naqset milli tħallas id-danni kkundannati mill-qorti u ma deritx. Dan fl-istess ħin fakkar kif Caruana Galizia ippubblikat l-istorja fittizja għal ammont ta' drabi u għamlet dan biex tagħmel il-qlieħ minnu u mill-kurżità tal-Maltin. Kitbet gidba faħxija intiża biex toħloq mibeda kontra Chris Cardona għal raġunijiet politiċi biss u l-partit politiku li tirrappreżenta stqar l-avukat Lija. Tant kemm hija xena u kattiva u tant nies spiċċaw vittma tal-kidba għarrieqa tagħha stqar Lija li anke l-ġudikatura spiċċat vittma tagħha u hija intimidata mill-pinna ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti nġib l-argument ukoll li l-blogger nazzjonalista ma ddepożitatx il-flus li ġabrula n-nies biex ikunu għad-dispożizzjoni tal-qorti. Il-Maġistrat De Pasquale differixxa l-kawża d-9 ta' Marzu biex jiddeċiedi għandux jitneħħa l-mandat ta' sekwestru fuq l-assi ta' Daphne Caruana Galizia. Intant, il-qorti ta' deċiżjoni wkoll f'każ fejn l-eks Ministru Leo Brincat ħassum mal-afamat minn nazzjon wara li dawn bnew storja fuq xi ħaġa li ppubblikat l-ewwel l-istess Caruana Galizia. Fil-fatt in-nazzjon ikkwotaw storja miktuba mill-blogger u qalu li Brincat nefa' €1,000,000 fi vjaġġar fi ftit xhur. Dan meta skont tarif ta' mistoqsija parlamentari, in-nefqa kienet ta' ftit iktar minn €80,000. Il-Partit Nazzjonalista ma ġabx provi biex jissostanzja din l-allegazzjoni, anki jekk il-qorti ta' ċans jagħmel dan billi ddifferixxiet il-kawża 7 darbiet. Għaldaqstant Brincat rebaħ il-libel u ngħata kumpens ta' €3,000.